Il-kumpanija tal-eSports Quickfire laqgħet l-impenn tal-Gvern li jagħti spinta bis-saħħa lis-settur tal-eSports f'pajjiżna. Mowa News, il-kap operattiv tal-kumpanija Quickfire, Nikolaj Gawci, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-impenn li wera l-Gvern fil-budget għas-sena d-dieħla. Dan huwa pass importanti għal din l-industrija, irridu noqogħdu attenti ma naġlux fl-affarijiet. Hija kbira, għadha tikber, diġà din juru madwar id-dinja li hija industrija fejn ħadd espandi u ħadd espandi tajjeb. Is-settur tal-eSports evolva minn gruppi żgħar ta' nies li kienu jiltaqgħu biex f'ambjent kompetittiv jilagħbu logħob tal-kompjuter kontra xulxin. Fi ftit snin dan is-settur sploda biex fix-xena internazzjonali huwa stmat li jiswa l-biljuni ta' dollari. Iżda Sur Gawci spjega li dan is-settur imur lil hinn minn sempliċiment logħob bil-kompjuter. Dan kif għandu l-potenzjal li minn barra li joħloq niċċ ekonomika ġdida, niċċeċ eżistenti bħall-ospitalità u t-turiżmu jieħdu spint oħra fin-negozju tagħhom. Maħniex nitkellmu biss logħob video gaming, però jinvolvu karriri differenti, għandek ix-xogħlijiet fejn li inti tista' timpjega nies, investimenti kbar li tista' tresaq lejn il-pajjiż, għandek it-turiżmu, għandek l-avvenimenti. Wara s-suċċess ta' pajjiżna li jattira investimenti fil-qasam tal-iGaming u tal-blockchain, l-impenn tal-Gvern fl-eSports se jwassal biex tinħoloq niċċ ekonomika oħra li se tikkumplementa s-setturi eżistenti. Meta titkellem iGaming, meta titkellem blockchain, kulħadd jgħid jara l-eSports bħala parti min-negozju tagħhom, parti mill-industrija tagħhom ukoll. Allura nemmen ħafna illi dan huwa pass importanti ħafna illi qed jgħaqad din l-industrija ma dak il-ħsieb, ma dak il-pjan li għandu n-negozju tal-iGaming u tal-blockchain. Wara s-suċċess fit-tragward illi Malta ssir il-gżira tal-blockchain, is-Sur Gawci jittama li fil-futur Malta tista' ssir ukoll il-gżira tal-eSports. Dan huwa pass li jrid jittieħed baqal, jrid jittieħed ban wieħed sabiex Malta jasal żmien illi mal-li semmi eSports Malta tiġi fħalq in-nies awtomatikament.